Fi kliem Bernard Gregg, gvern ġdid nazzjonalista se jkompli jagħti s-soluzzjonijiet u joffri pjani bbażat fuq il-kwalità ta' ħajja aħjar. Dan iddikjarah wara żjara li jagħmel matul il-jum f'lukanda ewlenija fil-Furjana, fejn iltaqa' mal-ħaddiema u mad-diriġenti ta' din il-lukanda. Hawn Bernard Gregg irrefera għat-tariffi li daħlu fis-seħħ min-naħa tal-President Amerikan Donald Trump fil-konfront ta' bosta pajjiżi, inkluż pajjiżi Ewropej. U quddiem din is-sitwazzjoni l-gvern baqa' gallarija mingħajr ma offra serħan tal-moħħ lill-ħaddiema u lill-industrija. Diġà rajna u diġà kellna min qed ikellimna u qed jgħidilna li l-inċertezza qed toħloq diffikultajiet. U allura jibqa' li għandna gvern li mhux biss m'għandux pjan għal pajjiż minkejja li jgħidilna Vision 2050 u anka dak li huwa jixtieq iwettaq sa 2035, imma lanqas biss għandu pjan, lanqas biss għandu idea ta' kif se jkun qed jindirizza lanqas jagħti serħan tal-moħħ lil min ħajjiġi effettwat u qed jiġi effettwat bit-tariffi li ġew introdotti f'dawn l-aħħar ġranet. Aħna nibqgħu mhux biss nagħtu s-soluzzjonijiet imma nagħtu l-pjan tagħna f'diversi setturi illi bla dubju se jkomplu jagħmlu differenza għall kwalità tal-ħajja tan-nies. Waqt din iż-żjara Bernard Gregg insista li l-ħaddiema għandhom jibqgħu is-sinsla ta' kull negozju. Għal din iż-żjara Bernard Gregg kien akkumpanjat mid-deputati Jerome Caruana Cilja, Julie Zara u Mario De Marco, illi jiddawru ma' partijiet differenti tal-lukanda u raw l-operat kollu u s-servizz li joffru. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista irringrazzja lil ħaddiema tax-xogħol siwi tagħhom għaliex mingħajrhom industriji bħal dawn ma jkunux possibbli li jkomplu joperaw u jospitaw tant turisti. Bil-messaġġ ewlieni ta' Bernard Gregg ikun li l-pajjiż jeħtieġ jattira turiżmu ta' kwalità. Nkomplu noħolqu niċeċ ta' kwalità, nkomplu nsostnu anki is-settur tat-turiżmu tal-entertainment ma' wkoll tal-akkomodazzjoni u catering f'pajjiżna billi anka nipprovdu għajnuniet u anki investimenti biex ikomplu jtejbu anka il-livell. Il-General Manager tal-Grand Hotel Excelsior, Norbert Grishti, spjega ma' Net News kif minn dan is-settur tassew jiekol kulħadd. Il-turizmu wieħed mill-industrija mhux l-iktar industrija li qed tagħti kontribut għal ġid tal-pajjiż. Il-turisti jġibu l-flus minn barra għall-ekonomija. Qed jimpjegaw eluf kbar ta' Maltin u sanke ħafna barranin. Grishti apprezza iż-żjara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista għaliex dan il-qasam mhux dejjem jiġi apprezzat. Sfortunatament mhux kulħadd jara fid-dinjetà tax-xogħol illi nagħmlu aħna. Kultant ħafna nies jippreferu forsi industriji oħra. Għax aħna ġandek problema naħdmu l-ġurnata kollha, taħdem bil-lejl, hawnhekk ngħid jien li ftaħna l-bib ta' barra 17 sena ilu u l-bib ma nagħlaq qatt għaż waqt il-Covid. Dawn iż-żjarat min-naħa ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista qed isiru bħala parti mill-attivitajiet li qed jiġu organizzati bi preparazzjonijiet għal jum il-ħaddiem li jitfakkar fl-ewwel ta' Mejju.